Matul l-ewwel laqgħa tal-Kunsill ta' Ħararaw minn ġiet sfiduċjata s-Sindku Nazzjonalista Helen Gawci u ħatret dik tal-Partit Laburista Marija Meli, ir-rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista diġà nqabdu fl-ewwel kontroversja inspjegabbli tagħhom. Fil-fatt sa tmiem din il-laqgħa l-ħamis filgħaxija, l-istess ex-Sindku Helen Gawci u l-Kunsilliera Marilena Galja spiċċaw jifutaw kontra dak li kienu proponew huma stess ftit minuti qabel. F'din il-laqgħa li sejħet biex tiġi stabilita triq quddiem li għandu jieħu l-Kunsill bit-tmexxija ġdida wara t-taħwit finanzjarju kollu taħt Gawci, talba l-investigazzjoni interna b'mod konġunt mill-Awditur Ġenerali u anke mid-Dipartiment tal-Gvern Lokali sabet l-approvazzjoni tal-maġġoranza, jiġifieri ż-żewġ rappreżentanti tal-Partit Laburista Marija Meli u Christopher Fenek u l-Viċi Sindku Indipendenti Francesca Attard. Iżda mhux dawk tal-Partit Nazzjonalista, anke jekk waqt il-qari tal-aġenda, Helen Gawci kienet pronta tippreżenta mozzjoni għall-investigazzjoni mill-Awditur Ġenerali. Waqt li l-maġġoranza resqet emenda biex l-investigazzjoni wkoll tinkorpora l-Dipartiment tal-Gvern Lokali tal-Partit Nazzjonalista l-ewwel deru li se jaqblu, iżda immedjatament wara għal xi raġuni oġġezzjonaw u votaw kontra, anke jekk dak propost kien jinkludi dak li xtaqu huma stess. F'dan il-ħin bejn pożizzjoni oħra, Wan Jusi kien preżenti seta' josserva li Gawci kienet għadha kemm tirċievi messaġġ fuq il-mowbajl tagħha u deret taqra minnu biex tiċċara din il-bidla fil-fema tagħhom. Aħna ninsistu li jsir dan mill-Awditur Ġenerali. Minkejja mhux magħruf iċ-ċert jekk din kienet ċada kemm tirċievi istruzzjonijiet dwar il-pożizzjoni li kellha tittieħed. Hawn is-Sindku Marija Meli tenniet li d-deċiżjonijiet jittieħdu mill-kunsillieri preżenti u mhux minn terzi. Mela, jiena ma nieħux deċiżjonijiet jien nieħu deċiżjonijiet minn hawn fil-Kamra u hekk. Il-laqgħa li tlaqgħet b'urġenza mis-Sindku ġdid Laburista l-ħamis filgħaxija wkoll fetħet bil-botti mill-eks Sindku Nazzjonalista, anke jekk f'atmosfera ferm aktar kalma minn dik tal-ġimgħa l-oħra. Hawn Gawci akkużat lil Meli li kienet qed tokkupa skont ta' pożizzjoni misruqa, anke jekk din daħlet fil-kariga wara vot demokratiku skont il-liġi tal-Gvern Lokali. Il-Partit Nazzjonalista spiċċajt li fil-maġġoranza fil-lokalità wara li Francesca Attard irriżenjat meħdanu propju maħabba taħwid ta' Gawci li baqgħet tinjora anke talbiet ripetuti għall-informazzjoni dwar fondi pubbliċi waqt li injorat ukoll rapporti tal-Awditur Ġenerali stess u tal-kumpanija tal-Awditur imqabda mill-Kunsill stess li ġibdu l-attenzjoni fuq diskrepanzi eżistenti fl-aħħar sentejn. Ma dawn għadd ta' individwi kontratturi qed jirrikorru sal-lum għand il-Kunsill biex jitħallsu dak dovut lilhom.